U-turn wara l-oħra mill-Prim Ministru Robert Abela issa dwar jekk fil-verità aħniex qed ngħixu f'normalità għax fil-li jgħid li qed ngħixu f'normalità ġieli fi kważi normalità u issa li mhux se jkollna normalità sħiħa. U dan f'temp ta' 24 sija biss mill-attività politika l-indirizza l-ħadd f'Marsa Xlokk sal-għada 2. U f'pajjiżna bqajna ngħixu din in-normalità. Ippermettitilna nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. Għalik dan il-miliet huwa miliet normali li ġej? Ifhem sew dak li qed. Il-bieraħ ippermettitilna nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. Li ngħixu viċin normalità dak li qed. U l-messaġġ li qed nibgħat għall-jannar huwa l-istess, mhux se jkollna normalità sħiħa. L-inkonsistenza fi kliem il-Prim Ministru qed tħalli lil poplu f'aktar inċertezza, partikolarment ftit jiem qabel il-festi tal-miliet li tradizzjonalment huma okkażjoni biex il-familji u l-ħbieb jiltaqgħu. Iżda fiċ-ċirkostanzi attwali bl-awtoritajiet tas-saħħa jappellaw biex kemm hu possibbli din is-sena l-familji ma jitħaltux. Robert Abela qed jażel li jħalli lil kulħadd fil-limbu bil-verżjonijiet tiegħu ivarjaw minn diskors għal ieħor. In-nuqqas kontinwu ta' pożizzjoni ċara mill-Prim Ministru qed ifakkar lil kulħadd fil-mod kif qabel is-sajf li għadda ħeġġeġ lil kulħadd biex igawdi s-sajf għax kontu il-mewġ kien fil-baħar. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Iżda fil-waqt li qabel dawk id-dikjarazzjonijiet il-każi attivi kienu niżlu għal qrib iż-żero minn dakinhar sal-lum il-każi attivi saħansitra qabżu l-2000.